Mara taqa' mis-sema, lama ferrovija u oħrajn. Temi surreali fil-proġett Loophole minn Julian Malija, magħruf bħala Julino. Proġett li ħadem fil-masters tiegħu fl-Università ta' Brighton u l-poster għalih bl-isem Maya's Morning Malaise wassal lil Malija għar-rebħ ta' onur fil-World Illustration Awards 2016. Rikonoxximent li laqab ċertu umiltà. Ġifri kien hemm xi 2500 submission minn xi 66 pajjiż. Ġifieri il-proċess kien pjuttost twil. Però għal xi raġuni il-judges ħassew li kienet denja ta' rikonoxximent. Malija spjegalna li l-immaġni taqgħet id-diġitali ma' tradizzjonali. Tfenġijiet differenti, pittura ta' mara taqa' u sħab li jingħaqdu f'ħaġa waħda fil-kompjuter, f'dak li jfakkar fit-teknika fotografika ta' double exposure. Għandek l-element tal-oil painting li daka once li għamiltu ma tistax toqgħod bidlu. Mbagħad il-digital, il-fatt li skenjajthom u waqqadthom flimkien, dak mbagħad nista' noqgħod nirranġa kif hemm bżonn speċi ta' prodott li jolqot lajn surreali imma mingħajr komplikazzjonijiet żejda. Julino beda bl-istudju fi xjenzi mara l-psikoloġija u mbagħad ħass li kellu jmur lejn il-graphic design u l-illustrazzjoni fejn ilu numru ta' snin jaħdem. Fil-proġett Loophole, idea ta' film bit-teknika ta' stop motion permezz ta' pitturi, Julino għaqad l-illustrazzjoni u l-pittura mal-film u l-animazzjoni. Pjuttost demanding u ġennata fil-verità għax huma kull xena hija oil painting u biex nikkrea l-illużjoni tal-moviment. Prattikament li impinġi u nieħu ritratt u mbagħad nerġa' impinġi, nerġa' nieħu ritratt, ġifier għandek il-painting hija fixed, għandek kamera fixed fuq u prattikament qed tirrekordja iċ-changes kollha li qed tagħmel fuq il-painting stess. U dika wara ħafna ħin tikkrea l-illużjoni tal-moviment. Julino jittama li l-onur li kiseb mill-Assoċjazzjoni tal-Illustraturi ittieħ l-imbuttatura meħtieġa biex jidħol għal proġetti internazzjonali. Fl-istess waqt innota li f'Malta, għalkemm dan it-tip ta' xogħol għadu mhux apprezzat daqs postijiet oħra, qed jieħu ċertu importanza. Fil-fatt semmilna numru ta' proġetti li jinsab involut fihom. L-aħħar wieħed fosthom il-Malta Book Festival li għal sena oħra minflok fittxu xi ħaġa lesta ħallew f'idejn dan it-talent lokali.